Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Ruħ Karmela Formosa. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal dawn il-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin namlu l-Quddisa tal-Verġni Mqazza Marija bħala il-Faraġġ. Ejjew nippreżentaw taħt il-mant tagħha il-dawk ħutna li għandhom bżonn il-faraġġ ta' bina Ġesu. U Alla, permezz tal-Verġni Marija, inti joġbok tibgħat lil Ġesu Kristu faraġġ tal-poplu tiegħek. Għatina li bl-interċessjoni tagħha aħna nimtlew b'kull faraġġ u naqsmuh ma' ħutna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Aħna ħaddiema ma' Alla u intom l-għalqa ta' Alla, intom il-bini ta' Alla. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Korintin. Jiena ħuti ma stajtx inkellimkom bħala nies spiritwali, iżda bħala nies tad-dem u l-laħam, bħal trabi fi Kristu. Ħalib sqejtkom mhux ikel għax ma kontux tifilħu għalih, u lanqas issa ma tistgħu għalih, għax għadkom tgħixu skont il-ġisem. La darba fostkom għatem il-lejra u bil-ġlied, m'għandkomx forsi tgħixu skont il-ġisem u m'għandkomx timxu ta' bnedmin meta hemm fostkom min jgħid jien ta' Pawlu u l-ieħor jien ta' Apollo. M'intomx taħsbuha ta' bnedmin u minu ta' Apollo u minu ta' Pawlu. Huma l-ministri permezz tagħhom intom emmintu u kull wieħed minnkom skont ma taħ il-mulej. Jiena ħawwilt u Apollo saqqa, imma Alla u li kabbar, għalhekk la min iħawwel u lanqas għalhekk la min iħawwel mhu xejn u lanqas min saqqa, imma Alla li kabbar. Xorta waħda huma dak li ħawwel u dak li saqqa. Kull wieħed jieħu l-ħlas li ħaqqu skont ma ħadem. Aħna ħaddiema ma' Alla u intom l-għalqa ta' Alla, intom il-bini ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Għas-salmi responsorjali nwieġbu ħini il-poplu li il-mulej għażel bwirtu fl-imkien. Ħin il-ġens li il-mulej u Alla tiegħu, il-poplu li għażel bwirtu. Mill-għoli ta' smewiet iħares il-mulej u jara il-bnedmin kollha fl-imkien. Mill-post fejn jammar jistħarrex fuq dak kollha li jgħixu fuq l-art u jissawwar il-qalb ta' kull wieħed u jaraf emilhom kollha flimkien. Ruħna tixxenna għal-mulej u l-għajnuna u t-tarka tagħna u fih jinsab il-għena ta' qalbna fl-isem qaddis tiegħu it-tama tagħna flimkien. Inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej batni inwassal il-bxara tajba l-fqajrin
والرات للحلسين للمحقورين. هاليلويا هاليلويا. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qam u telaq mis-sinagoga u daħal għand Xmun. Issa il-mara ta' Xmun kellha fuqha deni qawwi u talbuh jgħinha. Resaq fuqha, ordna lid-deni u id-deni ħallija. U minnu fih qamet u bdiet isservihom. Hija niżla x-xemx dawk kollha li kellhom il-morda. Kien x'kien il-mar tagħhom ħaduhom lu qudiemu. U qiegħed idejh fuq kull wieħed minnhom u fejjaqhom. Minn ħafna nies bdew joħorġu wkoll xjaten jgħidu u jgħidu int bin Alla. Iżda hu kien jeddidhom u ma jħallihomx jitkellmu għax huma kienu jafu li hu il-Messija. Meta sebaħ ħareġ u mar f'post imwarrab, in-nies bdew ifittxuh u marru ħdejh u ridu jżommuh biex ma jitlaqx minn ħdejhom. Iżda hu qalilhom jeħtieġ li nxandar l-Evanġelju tas-saltna ta' Alla lill-bliet l-oħra wkoll. Għalhekk kont mibgħut. U kien jippriedka fis-sinagogi tal-Ludija. Il-kelma tal-mulej. Dan il-Vanġelu iżjies f'dan ir-rakkont jirrepreżentalna il-missjoni tal-Knisja. L-ewwel qabel kollox għandna id-dar ta' Xmun li jissir isa l-ewwel Knisja li tilqa' fija mhux biss il-qraba ta' Xmun, imma l-bibien tagħha huma miftuħa għal dawk kollha li jfittxu lil Kristu. Infatti hawnhekk San Luqa wara li jirrakkontalna il-fejqan ta' il-mara ta' Xmun, jgħidilna kif in-nies ġabu u ħadu quddiem il-mulej Ġesu il-morda u dak kollha li kienu ifittxu kelma ta' faraġġ, kelma ta' fejqan minant Kristu. Anke l-Padri tal-Knisja f'dan il-ġest San Luqa jikteb frażi żgħira. Hekk kif il-mara ta' Xmun, il-mara ta' Xmun, tiġi mfejqa mid-deni li kellha, San Luqa jikteb din il-frażi u jgħid u qamet u bdiet isservihom. Din hija eżjes il-missjoni tagħna. Id-dinja tgħidlek aħseb għalik innifsek. Poġġi lilek innifsek. Ix-xitan il-qarrieq għax dik li tfisser il-kelma xitan, dak li huwa giddieb, jgħidlek kun int iċ-ċentru ta' ħajtek u mhux Alla. Il-mulej Ġesu qed jgħidilna jiena poġġejtkom u qed nagħtikom din il-missjoni li taqdu lil xulxin. U taqdu l-xulxin b'imħabba, b'ġenerożità, mingħajr ma tistenda xejn. Intom irriflettu ftit, ejjew nirriflettu ftit. Kieku madwarna, imma rridu nibdew minn ġol familji żgħar tagħna, minn mat-tfal tagħna.
nitalmu nkunu ftit aktar ġenerużi. U bil-kelma ġeneruż ma nifhimx jien għandek 5 euro jew 10 euro u tagħti 5 euro ta' dik li ħfef ħaġa. Aktar għalina li għandna aktar milli għandna bżonn. Dik l-aktar ħaġa li taqbad xi ħaġa mill-but u tagħtihom, lest ħlist. Imma li jiena nkun konxu biex ngħin inkellem il-min huwa batut. Kemm hawn persuni. Innaf persuni. Per eżempju l-ġurnata tal-ħadd. Wara li jsemmu l-qoddisa, imorru jżuru id-dar tal-anzjani. U jagħmluha kull ġimgħa. Biex dawn l-anzjani ma jħossuhomx waħedhom. Kemm għandna anzjani li qegħdin fid-djar fejn lanqas il-familjari tagħhom xi drabi ma jżuruhom. Kemm hi xi ħaġa sabiħa li anke x-xogħol li nagħmlu aħna stess fid-dar nagħmluh b'rispett lejn xulxejn. Araw kemm ġliet u għajjat bla bżonn nifrankaw. Iwa mur ifrex is-sodda, iwa ħsel il-platti, iwa ejja għenni. Kieku dan nagħmluh b'sens ta' ġenerożità, ta' imħabba, kemm tkun aħjar il-ħajja tagħna. Aktar ma naħsbu fina nfusna, aktar neqirdu lilna nfusna. Aktar ma naħsbu f'xulxin, aktar nissaħħu. Aktar nimtlew bil-ferħ. L-ewwel punt hekk li xtaqt naqsam magħkom, it-tieni u l-aħħar punt. Biex insir ġeneruż, biex jirnexxieli nirbaħ fuq l-egoiżmu tiegħi innifsi, jeħtieġ li nintebaħ li għandi bżonn ta' Alla. Jeħtieġ li nagħmel nażel ftit ħin minn dak li aħna ngħidu li huwa tiegħi ma fil-verità mu tagħna xejn. U niddedikaha l-Alla. Araw Ġesu x'jagħmel dan hawnhekk ma jfissirx li hija xi ħaġa li jagħmel darba f'ħajtu, imma din kien il-programm ta' ħajtu. Ġesu hekk kien iqassam ma' ħajtu. Jippriedka, iwassal il-kelma tal-Alla, ifejjaq, ifarraġ u jitkellem mal-Missier. Infatti dan l-Evanġelju jagħlaq billi jgħidilna li hu mas-sebħ ħareġ kmieni filgħodu u mar jitlob. U meta reġa' lura fost il-poplu beda jistennieħu jitolbu ibqa' magħna u qalilhom jiena mibgħud biex inwassal il-kelma tal-Missier lill-oħrajn. Iva Żies, jiena u int, aħna kemm aħna, kull imammet, aħna mibgħutejn biex inwasslu il-kelma tal-Missier lill-oħrajn. Aħna mibgħutejn biex infarġu lil xulxejn, biex infejqu lil xulxejn. Aħna dan kollu imma din l-enerġija pożittiva li tagħti ħajja li tfejjaq nakkwistawha biss jekk aħna impoġġu lil Alla f'ħajjitna u ngħaddu ftit tal-ħin kuljum miegħu fit-talb. Ħuti Jeżies, aħna l-koll ġejna imsejħa biex inwarbu dak kollu li jfixkilna u niftħu qalbna għal Alla u għal ħutna b'ġenerożità. Jew nitolbu għalhekk
l-għajnuna tal-mulej biex inwettqu din il-missjoni tagħna u ngħidu flimkien mulej kun int il-għajnuna tagħna. Mulej kun int il-għajnuna tagħna. U Alla, inti trid li l-bniedem jisalva u jasal għall-għarfien sħiħ tal-verità. Ejn lill-Knisja tiegħek turi dejjem is-sewwa bl-imħabba nitolbu. Mulej, inti trid li l-umanità tgħix fis-sliem bħala familja waħda. Dawwa lis-setanin tal-art ħalli jaħdmu għal waqfien minn kull gwerra nitolbu. Hekk illum l-Isqof George Buġejja, l-Isqof ta' Tripoli, qiegħed ifakkar id-9 anniversarju mill-ordinazzjoni episkopali tiegħu li kienet propju saret hawnhekk f'dan is-santwarju. U anke bħala motto tal-missjoni tiegħu huwa għażel taħt ħarstek nistken u poġġa anke fl-arma ix-xbija tal-Madonna ta' Pino. Jew inżommuh f'talbna biex huwa wkoll b'fedeltà b'tant sagrifiċċji kif qiegħed jagħmel ikompli jaqdi il-missjoni tiegħu f'din l-art li mhijiex faċli. Itolbu fuqu il-barka ta' Alla. Itolbu. Mulej, għamel li aħna nozzu il-kelma tiegħek. Għamel li aħna nifmuha, inħalluha tinżel f'qalbna u kull deċiżjoni li nieħdu tkun dejjem deċiżjoni imdawla mill-kelma tiegħek. Nitolbu. Tolbuk mulej għall-familji tagħna. Għamel li huma wkoll bħad-dar tal-Verġni Mbierka, mhux tant id-dar tal-ġebel, imma kull persuna li tgħix fija issir knisja ħajja li fija tista' tiltaqa' miegħek ta' kuljum. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbit tagħna. U Alla, fil-pjan tiegħek ta' salvazzjoni inta tilqa' lill-bnedmin kollha. Għati lilna li bil-grazzja tiegħek inħabbirku għal miġja tas-saltna tiegħek bi Kristu Siedna. Tolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' Missier Qaddejs l-offerta li bil-ferħ kollu qed nagħmlulek fiċ-ċokontana. Nitolbuk biex niċċelebraw it-tifkira tal-Verġni Marija. Għamel li għalina li qegħdin nissieħbu fis-sagrifiċċju ta' Kristu tkun tassew ta' faraġ f'din id-dinja u ta' salvazzjoni għal dejjem bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tassew Allam ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb li rroddulek ħajr. U nselmulek bl-innu ta' tifħir u barka bi Kristu. Il-Verġni mqazza laqet bil-ferħ fiħdana u bla ma tifses ġbubita ta' tulna
bħala faraġ għad-dinja. Wieqfa ħdejn is-salib ta' bina f'baħar ta' niket, kella minn għandek il-faraġ tat-tama tal-qawmien tiegħu mill-imwiet. Jew titlob qalb waħda flimkien mal-Apostli bil-ħeġġa kollha ta' qalba talbitek biex tibgħat fuq il-Knisja tiegħek l-ispirtu ta' faraġ u sliem u stennietu jiġi bil-fiduċja kollha. U issa imtella fil-glorja tas-sema tfarraġ b'imħabba tahom lil dawk kollha li jitolbuha bil-fiduċja kollha sa ma jiddi fis-sebħ kollu tiegħu jum il-mulej. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennu l-innu ta' tifħir u ngħidu bla għeda Qaddis. Qaddis tas-sewwient mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk li tolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr ta' id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejd li jibqa' dejjem. Id-dem li jxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr għaliex ogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċa kontana nitolbu l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna nieħdu sehem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqaddsom Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u imberkuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missjoni. Tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema jibda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru l-minu ħati għalina. Iġri, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilina u l-miġġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi
la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħarruf ta' Alla. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet ta' dinja, ħenjien dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
jew nintabħu li l-mulej qiegħed fina. Dan huwa l-ftit tal-ħin li jien diġà minn dalgħodu nista' niddedika lilu. Jew fi skiet ta' qalbna niżġu innu tarat il-ħajr u nitolbuh li waqt li aħna nkunu dejjem imfarġin minnu ikollna wkoll il-grazzja li nfarġu lil xulxin. Nitolbu. Issa li tqarbilna bis-sagrament tal-Għid, nitolbuk mulej biex aħna li qegħdin nagħmlu t-tifkira ta' ibnek waqt li qegħdin inġorru kuljum f'ġisimna il-misteru tal-mewt, imwettqin bit-tama tas-sema, kuljum inxandru il-bxara tajba tal-qawmien mill-imwiet. Bi Kristus Siedna. Jew nofru dawn it-tliet Ava Marijiet hekk niddedikawhom għall-Isqof George Buġejja li kfettilkom qiegħed ifakkar illum id-9 anniversarju mill-ordinazzjoni episkopali. Nħeġġiġkom biex anke l-lejla min jista' ninaqdu miegħu. Qiegħed hawn fostna u se jiġi proprju jagħmel qudiesa biex ikompli jitlob fuqu l-interċessjoni ta' Umna Marija. Il-qudiesa tkun fis-6:30 ta' filgħaxija. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna Tapinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Madonna